Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Iċċelebra x-xjenza u t-teknoloġija f'Esplora Christmas Wonderland, attività unika u maġika għall-familja kollha. Gawdi l-mużika barokka f'siti ta' stil barokk madwar Malta. Dan f'edizzjoni oħra tal-Valletta Baroque Festival. Fiċ-ċinema ta' spazju kreattiv segwi l-opera Nabucco li toħodna fil-perjodu meta il-poplu ta' Iżrael kienet jaffaċċja persekuzzjoni minn Nabucco, re ta' Babilonja. Osserva mill-qrib il-vjaġġ lejn Bethlehem f'kollezzjoni ta' 60 presepju differenti waqt esibizzjoni imsella minn Heritage Malta u laqta ħbieb tal-presepji Għawdex Malta bis-sem ta' talent lokali u internazzjonali.